Ejjeċ interessanti nsiru nafu mill-latti ta' Brandano Caciaro. Nistgħu ngħidu x'kien is-sem tal-mara fis-soċjetà Maltija medjevali u x'din kienet it-tema tat-teżi tiegħek. Mela l-ewwel nett ngħidu li l-atti ta' Brandano Caciaro bħal ta' ħafna notari oħra jitfgħu dawl fuq kif kienu jgħixu il-Maltin fl-ewwel nofs tas-seklu 16. Dan għaliex kulħadd kien imur għand in-notar, kemm minnu nobbli, kemm minnu fqir, kemm min għandu palazz, min għandu għalqa, kif ukoll membri tal-kleru. Apparti minn hekk jitfgħu wkoll dawl fuq ir-rol tal-mara fis-soċjetà bħala tifla, bħala xebba, bħala mara miż-żewġa, bħala soru, bħala armla. Dan għaliex nisa kienu jkunu involuti f'atti ta' żwieġ, f'beħ ta' art, kontratti li għandhom xaqsmu mad-dota. Ġifieri nistgħu ngħidu li l-atti ta' Caciaro jitfgħu dawl fuq is-sitwazzjoni ekonomika u soċjali ta' Malta f'dak iż-żmien. Ta' min jgħid ukoll però li Caciaro kien residenti fl-Imdina. Allura nsibu li ħafna mill-klijenti tiegħu anka nisa, ġifieri kienu in-nobbli li jgħixu l-Imdina u r-Rabat. Fl-atti notarili wieħed isib normalment kuntratti u testmenti. Il-kantilena m'għandax taqsam xejn ma' dawn il-kitbiet. Mela x'taħseb li kienet ir-raġuni għalfejn Brandano Caciaro niżżel il-kantilena fl-atti tiegħu? Kif qed tejjeb inti il-kantilena m'għandax taqsam xejn mal-atti ta' dan il-volum. Il-volum huwa jirrifletti x-xogħol ta' Caciaro bħala notar. Però ta' min jgħid illi Brandano jidher li tant oġbitu din il-poeżija ta' Pietro Caciaro li għalih jidher li kien persuna importanti ħafna li xirreferi għalih bħala filosofu, poeta u oratur. U derlu li kellu jibda dan l-ewwel volum tiegħu bħala notar għax ta' min jgħid li dan huwa l-ewwel volum tiegħu billi poġġi propju fl-ewwel paġni din il-poeżija. Fit-tarf ta' kull vers insibu bħal speċi ta' dissin sabiħ mawweċ, isu qed jikteb blok. X'kienet l-iskop wara din it-tip ta' dissin? Essaċ, kienet xi ħaġa komuni. Jekk inti tara manuskritti ġifieri mhux biss ta' notara, tista' tmur jiena finsemmi pereżempju l-Arkivju tal-Ordni ta' San Ġwan. Kellhom il-ħabta li meta jiktbu jispiċċaw il-vers jew il-linja dak iċ-ċertu disinn. Brandano jagħmilha ta' spiss, speċjalment fl-ewwel volum. Jekk immorru fl-aħħar tal-volum insibu wkoll illustrazzjoni bil-kelmiet tellus piena, ġifieri it-tmiem tal-volum mimli. U hemm illustrazzjoni li għamilha hu stess, ġifieri hija xi ħaġa pjuttost ta' prassi għal dak iż-żmien. Il-kantilena hi miktuba minn idejn Caciaro jew minn xi kopista imħaddem miegħu. Huwa veru li n-notara kien ikollhom il-kopjisti u skrivani li jgħinuhom fix-xogħol tagħhom, però jekk inti tħares lejn il-volum kollu m'hemmx dubju anke studjużi ħafna iktar esperti minn tiegħi jgħidu għadi li kienu li kitibgħu stess. Fil-fatt apparti li hemm similaritajiet fl-ortografija tul il-volum kollu, ta' min isemmi li l-istess kalligrafija tidher pereżempju f'paġna oħra tal-istess manuskritt fejn qed isemmi qed jagħti lista tal-membri tal-Università tal-Imdina. Kieku inti kellek tqabbel il-kalligrafija ssib li huma simili ħafna, ġifieri kienu stess li kitibha. Imra